Fabrika oħra ser tkun qed ixxolli minn negozju f'Malta b'Net News jista' jikkonferma li sfortunatament madwar 30 persuna mistennija titlef xogħla. Dan wara li ġie konfermat ma' din il-Kamra tal-Aħbarijiet li l-kumpanija Mediterranean Power Electric ser tkun qed tagħlaq il-bibien tagħha b'iktar minn 30 persuna mistennija titlef xogħla u b'sorsi li qalulna kif dawn il-ħaddiema ilhom fuq xahar u nofs bin-notice. Intant il-kumpanija Mediterranean Power Electric skont sorsi li tkellmu ma' din il-Kamra tal-Aħbarijiet saħħu li matul dawn l-aħħar snin il-beħ u l-investiment fih dan il-kumpanija li topera f'pajjiżna naqas sew u l-istess sorsi qalulna li l-gvern naqas milli jgħinu jinvesti bis-saħħa fis-settur tal-manifattura b'riżultat li issa din il-fabrika waslet biex tagħlaq il-bibien tagħha. Din hija l-kumpanija tal-manifattura u ilha topera f'pajjiżna sa mill-1977 fejn servit bħala pilastru tan-niċċ ekonomika tal-manifattura f'pajjiżna bil-maġġoranza tax-xogħol jiġi esportat fl-Afrika ta' fuq kif ukoll f'numru ta' pajjiżi fil-Mediterran. Iżda wara 47 sena ta' operat f'pajjiżna din il-kumpanija ser tkun qed ixxolli minn pajjiżna wkoll b'ħaddiema tas-sena fih dana li ser jispiċċaw jitilfu l-impjeg tagħhom. Din l-aħbar tasal ukoll wara li l-kumpanija Carlo Gavazzi konfermat li ser twaqqaf l-operazzjonijiet tagħha f'Malta sabiex tikkonsolida l-operazzjonijiet tagħha lil hinn minn pajjiżna u mal-140 ħaddiem b'riżultat ta' dan ser jispiċċaw bla xogħol. Intant din il-kriżi fih dan is-settur ekonomiku tal-manifattura f'pajjiżna li ma settur f'dawn l-aħħar snin saf abbandonat mill-Gvern Laburista ser ikompli jieħu daqqa l-isfel b'riżultat li f'dawn il-jumejn ġie konfermat li kważi 170 ħaddiem minn żewġ kumpaniji differenti issa sfaw fil-limbu bil-futur tagħhom u tal-familja jinsab hemm ċajpar għall-aħħar.